Rabaħat tal-Eid, magħruf bħala l-ħadd tar-Rajiet Tajjeb, il-Knisja tiċċelebra l-jum dinji ta' talba l-vokazzjonijiet. Jum li fih l-insara huma mħeġġa jitolbu għal dawk il-mulej qed jażilhom għal xi missjoni oħra fil-Knisja. Il-kelma vokazzjoni tfisser meta xi ħadd isejjaħ lil xi ħadd ieħor. Ġesu kemm il-darba sejjaħ persuni differenti biex jimxu warah u jgħinuh fil-missjoni tiegħu, kollha biex iwasslu l-imħabba ta' Alla lill-oħrajn. Illum Ġesu wkoll għadu jsejjaħ. Dejjem jibqa' l-bżonn ta' persuni biex iwasslu lill-oħrajn l-imħabba tal-Alla permezz tal-offerta sħiħa ta' ħajjithom u tax-xhieda sabiħa tagħhom. Għalhekk f'dawn il-jiem nieħdu ħsieb nitolbu għal xulxin b'mod speċjali għat-tfal u żgħażagħ kollha biex nisimgħu s-sejħa li l-mulej qed jagħmlilna u nwieġbu iva għaliha. Għaliex il-mulej dejjem għandu pjanijiet sbieħ u kbar. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Eżis illum f'dan il-ħin bħalissa qiegħda tibda wkoll il-qudiesa li fiha Monsignor Arċisqof sejjer jordina 3 djakni biex ikunu saċerdoti. Kif għedna din hija barka kbira l-Knisja ta' Malta u għalhekk nitolbu lil Alla biex il-mulej jkompli jimlihom bil-qawwa, bil-ħlewwa, bl-erf tal-kelma tal-Alla, bil-imħabba lejn il-Vanġelu u biex dak li beda fihom il-mulej iwasslu sa tmiem. Ejjew aħna wkoll nitolbu għal aktar vokazzjonijiet u fl-istess ħin din il-qudiesa isservi għalina wkoll biex il-kelma tal-Alla, il-preżenza tal-mulej il-laqgħa tagħna miegħu twassalna biex inħobbuh aktar u nsiru nafuh aktar. Ejjew fil-bidu ta' din il-qudiesa lil Alla nitolbuh maħfra tan-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena bnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u bil-ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, li provdejt rajja l-poplu tiegħek, sawwab fil-Knisja tiegħek l-ispirtu tal-pjetà u tal-qawwa biex irawwem ministri xierqa tal-altari tiegħek u jqajjem difensuri qalbina u twajba tal-Evanġelu tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, il-Knisja kienet fis-sliem fil-Ludija u l-Galilija u s-Sammarija kollha. Kienet dejjem tikber u timxi l quddiem bil-biża' tal-mulej u tiżdied fl-att bl-għajnuna tal-Ispirtu Santu. Ġara li Pietru huwa idur dawk l-inħawi kollha niżel ukoll għand il-qaddisin li kienu joqogħdu l-idda. Hemmhekk sab raġel mifluġ jismu Enea li kien ilu 8 snin mixħud fis-sodda. Pietru qallu,
Enea, Ġesu Kristu jfejqek, u ifrex is-sodda inti stess. U dak minnu fih qam. In-nies kollha li kienu joqogħdu f'Lidda u f'Saron rawh u daru lejn il-mulej. F'Ġaffa kien hemm waħda mid-dixxipli jisimha Tabita, isem li jfisser għażiela. Kienet mara li tagħmel ħafna opri ta' karità u emejjel twajba. Ħabat li f'dawk il-ġranet mardet u mietet. Keffnuha u qegħduha fil-kamra ta' fuq. Billi Lidda kienet tiġi qrib Ġaffa, id-dixxipli meta semgħu li Pietru kien hemm, batulu żewġ tirġiel jitolbuh u jgħidulu: "Iddumx ma tiġi sa għandna." Minnu fih, Pietru qam u telaq għal magħhom. Kif waslu telgħu fil-kamra ta' fuq u r-romol kollha daru miegħu, jikbu u juruh lill-biesi u l-imnatar li kienet għamletilhom. Meta kienet għadha magħhom Tabita, Pietru bat il-kulħadd il-barra u niżel arkubtejhu jitlob. Imbagħad dar lejn il-katavru u qal: "Tabita, qum." Hi fetħet għajnejha u malli rat il-Pietru qamet bil-qiegħda. Pietru ta' idu u qajjimha. Sejjaħ mbagħad lill-qaddisin u r-romol u tgħidilhom ħajja. Ġaffa kollha saret taf b'dan u ħafna emmnu fil-mulej. Il-kelma tal-mulej: inroddu ħajr lill-Alla. X'irott lill-mulej għal ġid kollu li għamel miegħi? Flimkien, x'inrott lill-mulej għal ġid kollu li għamel miegħi? X'inrott lill-mulej għal ġid kollu li għamel miegħi? Nolli l-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej jinsejjaħ. Flimkien, x'inrott lill-mulej għal ġid kollu li għamel miegħi? Intemm lill-mulej il-wedid tiegħi quddiem il-poplu tiegħu kollu. Għażiża f'għajnejn il-mulej il-mewt tal-ħbieb tiegħu. Flimkien, x'inrott lill-mulej għal ġid kollu li għamel miegħi? Iva mulej, jien għaddej tiegħek. Jien għaddej tiegħek bin il-qaddejja tiegħek. Int ħallejt li l-irbiet tiegħi, lilek noffri sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr u isem il-mulej insejjaħ. Flimkien, x'inrott lill-mulej għal ġid kollu li għamel miegħi? Il-kliem tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien, ħafna dixxipli ta' Ġesu meta semgħuh jitkellem fuq il-ħobs tal-ħajja qalu: "Qiebes dan il-kliem, min jiflaħ jisimgħu." Ġesu ntebaħ waħdu li d-dixxipli tiegħu kienu qegħdin igergru fuq hekk u qalilhom: "Dan il-kliem qiegħed ifixkilkom? Mela xi tgħidu kieku kellkom taraw lil bin il-bniedem tiela fejn kien qabel? U l-ispirtu li jagħti l-ħajja, il-ġisem ma jiswa xejn. Il-kliem li jien qedtilkom huwa spirtu u ħajja. Iżda hemm xi wħud fostkom li ma jemnux." Għaliex Ġesu kien jaf sa mill-bidu min kienu dawk li ma jemnux u min kien dak li kellu jitradih. U s-sokta jgħidilhom: "Kien għalhekk li jien qedtilkom li ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-Missier ma jagħtihx li jiġi." Minn dakinhar bosta mid-dixxipli tiegħu telquh u ma baqgħux imorru warajh. Imbagħad Ġesu qal lit-tnax: "Tridux titilqu intom ukoll?" Wieġbu xmum Pietru: "Mulej, ant min immorru, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem u aħna emminna u għarafna
li jint il-qaddis ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. it-tifħir lilek Kristu. Il-kelma tal-Alla llum tatina żewġ mumenti mill-ħajja ta' San Pietru. Fil-Vanġelu huwa iktar viċin meta kien qed jgħix ma' Ġesu u kien qiegħed iterraq mad-dixxipli l-oħra f'din l-esperjenza li Ġesu riedhom jagħmlu miegħu u tiegħu ħalli ikunu ippreparati għal dak li kien qed jħejjihom għalih. Imbagħad fil-ewwel qari smajna lil San Pietru illi iqajjem mill-mewt u jfejjaq fl-isem ta' Ġesu, bl-interċessjoni bit-talba tiegħu speċjali lil Ġesu għal dawk it-tnejn min-nies, persuna marida u persuna li kienet mietet, li kienet tagħmel ħafna karità, li kienet mimlija bl-imħabba talla u li San Pietru jinżel għal kubtejh ma' ġenba, jitlob lil Alla u jerġa' jagħtiha il-ħajja mill-ġdid u jrodda lura lill-komunità li tant kienet tħobb u li tant kienu jħobbuha. U dawna iż-żewġ mumenti differenti fil-ħajja ta' San Pietru għandhom rabta importanti. Għaliex fil-mument meta kien qiegħed ma' Ġesu, il-Vanġelu llum jirrakkuntanna il-fatt li dak li Ġesu beda jgħid għal xi wħud mid-dixxipli beda jinstema' diffiċli, tqil, ma bdewx jifhmuh u iktar ma setgħux jifhmu kif dan seta' jseħħ. U allura kien hemm min beda qisu jiskoraġġixxi ruħu, jitlef l-interess u jitlaq. U San Pietru kien dak normalment li jitkellem f'isem sħabu. Ġesu jgħidilna f'drabi oħra fil-kelma tal-Alla huwa l-Ispirtu tal-Alla li uriek dan, li qallek dan. Ġifieri ġa l-kwalità ta' leader ta' wieħed li imexxi lil sħabu anke fl-imħabba tagħhom lejn Kristu kienet ġa tidher il-mulej qed iħejjih għaliha. It-tweġiba ta' Pietru għall provokazzjoni ta' Ġesu tridux tmorru intom ukoll kienet mulej dan il-kliem tiegħek huwa l-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Ant min nistgħu mmorru. Ejjew għalhekk eżis aħna fil-waqt li nirriflettu fuq dawn iż-żewġ episodji mill-ħajja ta' San Pietru, nindunaw li għad-dixxiplu bħalma kien Pietru f'dak il-waqt ikunu mumenti fejn dak li jgħid Ġesu mhux biss xi drabi jtina l-ferħ jimliena bil-kuraġġ, imma jista' wkoll iqiegħed qudiemna sfidi, prova. Jista' jkun jidher f'għajnejna, f'wudnejna, f'qalbna, anke xi ħaġa tqila li aħna nistaqsu lilna nfusna kif ser jirnexxieli ngħix dan il-kliem. U allura San Pietru jurina wkoll, San Pietru wkoll kellu l-problemi tiegħu, difetti tiegħu u l-waqat tiegħu. Però l-mod li bih kien jirnexxielu jżomm sħiħ ma' Ġesu kien għax jitfa' ħarsu fuqu u fih jemmen u jara li hemm dak li Alla bat il-qaddis ta' Alla biex iwassal is-salvazzjoni lill-ġnus kollha, lin-nies kollha. Ejjew aħna wkoll bħal San Pietru fil-mumenti ta' ferħ imma anke fil-mumenti ta' sfida, ta' diffikultà, ta' dwejjaq, f'każ ta' mewt, f'każ ta' mart. Inħarsu lejn Ġesu u naraw fih il-qaddis ta' Alla. U lil Ġesu ngħidulu mulej, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Ejjew nitolbu lil Alla llum biex fil-waqt li qiegħed jagħti lill-Knisja f'Malta dana id-don kbir ta' 3 saċerdoti ġodda, jimlihom bil-kuraġġ ħalli anke huma fil-mument ta' ferħ iktar u iktar fil-mument tal-prova, tad-diffikultà, ma jneħħu l-ħarsa tagħhom qatt minn fuq Ġesu li jagħtihom
il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Iċ-ċavetta, ir-rabta ta' San Pietru li tispjegalna għaliex baqa dejjem jafda fil-mulej ili qis lil mulej bħala bniedem speċjali Alla stess illi kien itih il-qawwa biex jeleb anke id-djufija tiegħu. U għalhekk anke aħna eżis ħuti fil-mument ta' djufija induru lejn il-mulej Ġesu, naraw fih dak illi lilna jtina l-qawwa biex nelbu anke d-diffikultà, is-salib, il-prova, id-djufija, għaxu jatina il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Jew inkomplu t-talb tagħna billi mod speċjali lil Alla nitolbuh għall-Knisja kollha u f'din il-ġurnata għal aktar vokazzjonijiet. L-ewwel nett nitolbu għall-Papa Franġisku, għall-isqfijiet kollha, saċerdoti, reliġjużi, lajċi, biex jaqdu lil poplu ta' Alla b'ferħ, ma jaqtaw qatt qalbhom ixandruh partikolarment fejn Ġesu u l-inqas magħruf. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li qegħdin iħejju ruħhom għas-saċerdozju biex ikollhom il-qawwa u l-ġenerożità jirrispondu għas-sejħa lil mulej qiegħed jagħtihom u għal dawk li huma responsabbli mill-formazzjoni tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ġenituri kollha biex bħajjithom bl-eżempju tagħhom iħeġġu lil uliedhom u jieġbu għal dak illi trid minnhom int. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għaż-żgħażagħ tagħna, għat-tfal, studenti, biex fil-waqt li ifittxu l-erf tad-dinja ma jinsewx li l-mulej jixtieq jimlihom bl-erf tiegħu u jkunu ġenerużi biex iwieġbu għas-sejħat tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għas-saċerdoti, speċjalment dawk li qegħdin jaqdu lil poplu tal-Alla anke f'sitwazzjonijiet diffiċli. Nitolbu għall-saċerdoti mejtin, speċjalment dawk li mietu f'dan l-aħħar żmien, biex il-mulej jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem u l-premju tas-servizz li huma taw lill-poplu tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej, int qatt ma tħalli l-Knisja tiegħek nieqsa minn rajja li jaqdu l-poplu tiegħek bimħabba. Ilqa' nitolbuk dawn it-talbiet tagħna sabiex dawk li sejjaħ għal warajk ikollhom il-qawwa u l-ħeġġa li jagħtu ħajjithom għalik fil-poplu tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tjieba tiegħek mulej il-qattalb u l-offerti tal-poplu tiegħek biex l-amministraturi tal-misteri tiegħek jikbru dejjem fil-att
u jibqgħu sħaħ sal-aħħar f'imħabbtek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-għid tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla għeda jtennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħa il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li lna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha, ma' San Ġusepp u dawk li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu flimkien it-talba li Ġesu stess għallimna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjiba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tmajtna mulej bil-ħobs tas-sema. Għamel li b'dan is-sagrament tal-imħabba, iż-żerrija li inti xerred bil-kotra fl-għalqa tal-Knisja tiegħek tikber u tagħti l-frott billi ħafna jażlu għalihom infushom ix-xorti li jaqduk fl-aħwa kollha. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji ssibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.
Fir-rabaħat tal-Eid, magħruf bħala l-ħadd tar-Rajiet Tajjeb, il-Knisja tiċċelebra l-jum dinji ta' talba l-vokazzjonijiet. Jum li fih l-insara huma mħeġġa jitolbu għal dawk il-mulej qed jażilhom għal xi missjoni jew oħra fil-Knisja. Il-kelma vokazzjoni tfisser meta xi ħadd isejjaħ lil xi ħadd ieħor. Ġesu kemm il-darba sejjaħ persuni differenti biex jimxu warah u jgħinuh fil-missjoni tiegħu, kollha biex iwasslu l-imħabba tagħna lill-oħrajn. Illum Ġesu wkoll għadu jsejjaħ, dejjem jibqa' l-bżonn ta' persuni biex iwasslu lill-oħrajn l-imħabba tagħna permezz tal-offerta sħiħa ta' ħajjithom u tax-xhieda sabiħa tagħhom. Għalhekk f'dawn il-jiem nieħdu ħsieb nitolbu għal xulxin b'mod speċjali għat-tfal u żgħażagħ kollha biex nisimgħu s-sejħa li l-mulej qed jagħmlilna u nwieġbu iva għaliha. Għaliex il-mulej dejjem għandu pjanijiet sbieħ u kbar. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talbtana ħlesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għaliki sma' talbtana Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba l-sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għaliki sma' talbtana Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ
meta sitna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Sant Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-sema jibda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-sema jikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għaliki isma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ, meta sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għaliki isma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ, meta sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-Tempju jiddisputa mad-dutturi.
Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajjaħ l-ewwa u tama tagħna. Slima lik, lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitnedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal tagħna, Kristu il-qattalb tagħna, Missier Etern Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina,
Imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Spiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewkba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraġġ tal-migranti, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin midwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna, Amen. talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina.
nitolbu, o Alla, li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierka l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierka l-kbira Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija, Verġni Uom, imbierek San Ġusepp, arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.